Fi sforz biex jattakka lill-Gvern fuq il-kontijiet tal-enerġija, il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil spiċċa jikkontradixxi lilu nnifsu. F'intervista fuq Radio Malta, il-kap nazzjonalista Simon Busuttil qal li l-familji Maltin mhux qed jaraw differenza fil-kontijiet. U meta npoġġi xarej flimkien, mhux qed nara daqshekk differenza. Saħansitra Simon Busuttil qal li l-kontijiet roħsu għall-grazzja tal-argument. Mejja ngħidu l-Gvern raħsu ejja nieħdu għall-grazzja tal-argument. Iżda meta mbaġġi biex jitkellem dwar iż-żieda fl-oli tal-ħajja u l-kola, Busuttil qal li l-kontijiet roħsu. Meta l-Gvern naqqas il-kontijiet. Fl-istess intervista l-kap nazzjonalista Simon Busuttil tkellem dwar l-ekonomija ta' pajjiżna. Għal darb'oħra reġa' tkellem differenti ferm minn kif tkellmu aġenziji internazzjonali bħal Moody's u Fitch. Kinti oppożizzjoni u tibda tara bozzot ħomor jixalu, trid titkellem fuqhom. Iżda d-dikjarazzjonijiet ta' Simon Busuttil jikkontradixxu wkoll ir-riżultati tal-Istatistika Ewropea li poġġiet il-Malta fost il-pajjiżi bl-ikbar tkabbir ekonomiku u bl-inqas rati ta' qatt.